Kien il-ġimgħa 27 ta' Diċembru tal-2019, propju jumejn wara l-miliet. Ħabbarni li ħarġet f'xahar li kien diġà skossja lil Malta u għawdeġ b'dak li kien ħareġ dwar il-qtil mafjuż ta' Daphne Caruana Galizia. Aħbar li fiċ-ċentru tagħha kien hemm il-gvern immexxi dak iż-żmien minn Joseph Muscat. Bħallum 5 snin il-proġett li jirrapporta fuq ir-reati tal-korruzzjoni l-OCCRP kien ta' il-verdett tiegħu. Joseph Muscat, l-eks Prim Ministru ta' Malta ġie magħżul bħala l-personaġġ tas-sena għall-kriminalità organizzata u l-korruzzjoni. Dan seħħ nofs kriżi politika u taqlib intern enormi fil-Partit Laburista. Il-gazzetti Maltin fl-ewwel ħarġa tagħhom wara l-waqfa tal-miliet waslu din l-aħbar kera bi prominenza għaliex kien storja sinifikanti immens. U kien l-akbar sinjal li l-Gvern Malti issa kien miss il-qieħ bi-Prim Ministru li waqalna wiċċna fuq livell internazzjonali. Aħbar kera ta' bilħaq iżda mill-banda l-oħra, wieħed ma jistax jgħid li din ma kienx ġustizzja storika. Fit-tmiem it-tmexxija ta' Prim Ministru li x'aktarx ħaseb li li tal-ġustizzja qatt ma kienet se tilħu. Tant li fil-preżent 5 snin wara l-eks Prim Ministru Joseph Muscat flimkien ma' numru ta' ministri li kienu fil-kabinett tiegħu qed jiffaċċjaw każijiet il-qorti. Fosthom brabta ma' deal fraudolenti li l-Gvern ta' Malta kien għamel ma' ta' Vitens u Stewart. Dan fl-istess waqt li l-Prim Ministru preżenti Robert Abela għadu sa' insta ma ġabx imqar ċentesmu lura minn dawk il-miljuni li jinsterqu.